Niċċassa u ma nistax nifhem illi hawn ħafna minna mhux lesti jagħmlu pass lura biex imbagħad jagħmlu tnejn li tal-qudiem. Niċċassa meta xi ħadd jgħidli għax għandu lon tal-BMW ma jistax jew ma jridx illi jibdel saħħtu. Tgħiduli x'qed tgħid. Hemm min illi iva ħanaqbad mal-karozzi lest illi joħroġ l-eluf fuq karozza illi ma leħriġ ta' mill-garax titlef il-valur ġimgħa wara l-oħra, però mhux lest illi jinvesti f'saħħtu, illi jinvesti fid-dera tiegħu, illi jinvesti fl-eżempju li jagħti lit-tfal, illi jinvesti biex il-qudiem meta jikber fl-età flok ma jbati u jsofri konsegwenza ta' x'mamilx igawdi l-frott ta' x'għamel, imma iva lesti illi minflok dawk l-affarijiet, il-flus illi għandhom iberbquhom fuq karozzi, fuq forsi xi ħaġa li jista' joqgħod mingħajrha. Mela, illum ħanappella lek hekk. Jekk inti ma fimx eżatt x'qed nipprova ngħid, ħanistiednek biex tmur fid-djar tal-anzjani. Tkellem magħhom u tara x'jgħidulek. Kollha jgħidulek jiddispjaċini li m'għamilx hekk, nisħet il-mument li għamilt hekk, kemm nixtieq illi għamil dik il-ħaġa, etc. Dik il-guilt feeling illi tara fin-nies li huma kbar ħafna u speċjalment fid-dar tal-anzjani għandha tgħalmek biex tiftaħ għajnejk u fejn hemm bżonn tieħu pass lura bħal iva jekk hemm bżonn tinvesti iktar flusek biex tagħmel żewġ passi 23 pass il qudiem. Fejn jidħol il-fitness mhux żewġ passi tkun qed tagħmel le, tkun qed tagħmel passi ta' ġgant il qudiem fil-mod kif tħossok l-ewwel qabel kollox. Kif tidher, kif taġixxi, jiġifieri kif inti tmur man-nies, kif inti tħossok pożittiv minflok ma tħossok dejjem teqret u tgerger u qisek għandek gwerra ħin kollu għaddejja f'moħħok, okej? U dawn l-affarijiet kollha li jġibu magħhom. Hemm min jgħidli minn mindu bdiet il-mod kif nidher ħadd promotion. Mort tal-interview u għażluni tgħiduli hekk sew allura nażlu n-nies kont l-apparenza dik il-ħajja. Jekk żewġ persuni għandhom l-istess kwalifiċi, għajduli intom l-employer li min se jagħżel. Jekk hux persuna li ma daqqatajn di persuna attrajenti illi tista' tiġbed lill-klijenti, jew jekk hux persuna negattiva forsi mill-attitudni tagħha, forsi wkoll mhix attrajenti, għajdli lil min minnhom se jagħżel dak l-employer. Tajjeb, apparti mill-influenza ħafna li tfal u jekk il-bambin irid anke l-tfal ta' tfal. Apparti minx se tgħaddulhom bħala enerġija u bħala pożittività x'se tgħaddulhom in terms ta' saħħa. Il-ġenetika li inti ttieħ il-dak it-tifel, il-dik it-tifla, l-affarijiet li tixtieq tagħtiha. Flok ma taħatih mart affarijiet li huma pożittivi. Però l-għażla f'idejk. Niltaqgħu.